Il-Festa Nazzjonali tas-6 Ġunju tfakkar fl-irvellijiet tal-1919 li taw bidu għall-mixja kostituzzjonali u parlamentari ta' Malta. Bħal kull sena l-Kumitat Festi Nazzjonali sellem lill-vittmi tal-irvellijiet bitqejt ta' fjuri fuq il-qabar tagħhom fiċ-ċimiterju tal-Addolorata f'Raħal Ġdid. Tislima li ilha tingħata minn meta kien deċiż li 7 Ġunju ssir Festa Nazzjonali. Fil-qabar li sar fl-1925 mill-Ingliż Russu Boris Edwards hemm mitfuna l-4 vittmi: Lorenzo Dejer, Carmelo Abela, Giuseppe Bajada u Emanuel Attard. Lura l-frar tal-1919 l-Assembleja Nazzjonali ltaqet għall-ewwel darba biex tapprova riżoluzzjonijiet li jikkonċernaw lil pajjiżna wara l-iffirmar ta' Trattat ta' Versailles. Fis-7 ta' Ġunju tal-istess sena, l-Assembleja Nazzjonali ltaqet għat-tieni darba. Folla mdaqsa kienet inġabret bi swit in-negozju għal Ville de Londres. Dan biex jagħmlu pressjoni biex titneħħa l-bandiera Brittanika li kienet tpoġġiet u ħadet post il-bandiera Maltija. Dakinhar saret ħsara f'negozji fi Strada Teatro fejn kien hemm l-uffiċini tal-ġurnal The Daily Malta Chronicle u Strada Forni. Kif bdiet tinbena attenzjoni nġabru l-uffiċjali tal-Kuruna bil-Maltin bdew iwadbulhom il-ġebel. Qatt li wassal biex l-uffiċjali bdew jippruvaw jikkontrollaw il-folla tal-Maltin fejn serqu ħajjet l-ewwel vittma, Emanuel Attard. It-tieni vittma, Giuseppe Bajada, inqatel fi Strada Teatro fejn waqa' fuq il-bandiera Maltija li kienet iġorr. Lorenzo Dejer safa vittma ta' tiri minn uffiċjal li beda jipprova jipproteġi l-bini tal-Malta Chronicle. It-tensjoni ma waqfitx dakinhar kif il-ġurnata ta' wara safa vittma Carmelo Abela li waqt li kienet ifittex lill-ibnu kien attakkat minn żewġ Ingliżi, b'wieħed minnhom sparalu f'żaqqu. Abela kien miet fis-16 ta' Ġunju, 8 ijiem wara l-irvelli fil-Belt Valletta. Irvelli li ma ħallewx biss 4 imwiet iżda mal-20 Malti ieħor midrub.